Jiena Marlene Cauchi, psikologa, bħala xogħol naħdem l-Università bħala lecturer u nara xi nies private practice. Interessanti li bħala tifla kelli esperjenza tal-bullying, jiġifieri jiena hekk kont bully dan ħafna snin fil-primarja, però kellu jkun proġett ta' Systems of Knowledge biex niftakar din l-esperjenza għal ħafna snin kont insejta kompletament. Kull ma kien fadal kienu is-sintomi fis-sens li kont inħossni fi grupp hekk ma niffitjax jew nħossni differenti jew dejjem fil-periferija. Meta ftakarta mbagħad din l-esperjenza waqt dan il-proġett, bdejt inħoss l-emozzjonijiet marbutin ma' din l-esperjenza, bdejt niftakar hekk memorji speċifiċi. Din affaxxinatni jekk kif tista' persuna tinsa perjodu daqshekk fundamentali, ġrajja daqshekk fundamentali li tiffurmalek il-karattru. U hekk din l-esperjenza tiegħi hekk nibtet xewqa li nifhem żgħażagħ oħra wkoll kif jaħdmu fis-sens li iktar ma naħdem ma' nies, iktar skoprejt kemm hemm żgħażagħ iħossuha dak il-bżonn ta' connection, dak il-bżonn li ssib persuna li tifhmek. Dan il-modjul ħanaraw ftit min huma żgħażagħ illum. B'mod partikolari f'din il-ġenerazzjoni. Pereżempju ħanaraw għalfejn iż-żgħażagħ f'din il-ġenerazzjoni huma iktar ansjużi minn żgħażagħ f'ġenerazzjonijiet oħrajn. Ħanaraw il-fatt li l-ġenerazzjoni hija digital natives kif taffettwa il-mod ta' kif iż-żgħażagħ jipproċessaw l-informazzjoni, kif jesprimu emozzjonijiet, kif jirrelataw ma' ħaddieħor. Il-Youth Ministry primarjament hija relazzjoni u diffiċilment ikollok relazzjoni ma' xi ħadd mingħajr ma jkollok interess li titgħallem il-lingwa tiegħu. Għalhekk f'dan il-modjul hekk ħalli nfukaw fuq x'inhi l-lingwa taż-żgħażagħ, x'inhuma l-bżonnijiet tagħhom u hemmhekk innaqsu l-possibilità li b'xi mod inkunu ffukati fuq il-bżonnijiet tagħna u x'nixtiequ aħna żgħażagħ. F'dan il-modjul hekk ħanaraw x'inhu verament importanti għalihom. Fuq kollox ħanaraw hekk tliet attitudnijiet fundamentali li għandu jkollna bħala youth leaders, youth ministers. L-ewwel waħda hija willingness li naqsmu dak li huwa importanti maż-żgħażagħ, willingness li nitgħallmu l-lingwa tagħhom. Pereżempju, l-ħoġenga tista' toffri ambjent li jkun safe, li jkun komdu biex persuna taqsam esperjenzi tagħha. It-tieni waħda hija compassion, kompassjoni hekk. U magħha nżid li nippruvaw nifhmu l-kultura tagħhom minn fejn ġejjin x'inhu importanti għalihom. U t-tielet waħda hija l-kollaborazzjoni. Importanti li f'dan iż-żmien hekk ta' individwaliżmu, iż-żgħażagħ jaraw li huwa sabiħ li nkunu flimkien u li jaraw lilna l-ewwel nett nikkollaboraw u nieħdu pjaċir nikkollaboraw flimkien.